Zewx tirġil ta' 30 sena u 66 sena min raħal ġdijt ġewa restati ftit wara li allegatament kienu voluti fi sparatura li seħed falqa biswit swit vjal Santa Lucia fi raħal ġdijt. Min informazzjoni li għanda l-Polizija l-isparatura seħed għal-ħabda tal-10 ta' s-sibt fil-ħodu wara argument li nqala bejn it-let irġil fejn sparat min tal inqas qastir L-allegat fit maraġer ta' 57 sena min raħal ġdijt intlaqat laqat fwitxu ċomp li ħareċ min l-armata' n-nar ma terdej fenġi ċertifikat li jieti minn ġriħi grafi, izda ma jinsabx f'kondizjoni kritika. Malli wastu l-polizija, fuq il-post sabu persona, feruta dak li jidil juma tir, nil tir wieħed imma mux tir dirett, li juma il perez li ħarġu mill-arma. Intant il-Pulizija għadda ad deja bl-investigazzjoni tagħha fil-waqt li nħatret inkjesta mill-Maġistrat tal-Assa Caroline Farrugia Frendo.